Il-Ministeru għat-Trasport, l-Infrastruttura u x-Xogħlijiet Pubbliċi beda l-ħidma għat tfassil tal-Istrateġija Nazzjonali għas-settur tat-trasport marittimu li hija wkoll miżura tal-Baġit 2024. Il-pożizzjoni strateġika ta' pajjiżna f'nofs il-Baħar Mediterran waslet biex mal-medda ta' snin pajjiżna jistabbilixxi ruħu bħala ċentru marittimu li joffri firxa ta' servizzi u faċilitajiet għal bosta attivitajiet marittimi. B'dan is-settur qed jikkontribwixxi bisħieħ lejn it-tisħiħ tal-ekonomija u l-iżvilupp soċjali ta' pajjiżna. Sabiex dan is-settur jkompli jikber b'mod sostenibbli, il-Gvern qed jfassal strateġija komprensiva li tpoġġi l-qudiem viżjoni li tixpruna settur tat trasport marittimu aktar reżiljenti. U dan se jseħħ billi jitħarsu u jissaħħu l-attivitajiet marittimi li huma diġà stabbiliti, filwaqt li jingħata lok għal aktar diversifikazzjoni. Il-Ministru responsabbli Chris Bonnet sostna li din l-istrateġija se tkompli tgħin biex ir-reputazzjoni internazzjonali li għandu s-settur tat trasport marittimu f'Malta tkompli tissaħħaħ. Bekk attivitajiet bħalma huma reġistru marittimu jkomplu jikbru fis-snin li ġejjin. Il-ħidma l-koordinament u tfassil ta' din l-istrateġija qed tiġi koordinata mill-Perit u eks-Kummissarju Ewropew għall-Ambjent, is-Sajt u l-Affarijiet Marittimi Carmen Novella. Huwa tenna li din l-istrateġija se tara li tkompli tibni fuq is-sinerġiji u l-koordinament bejn is-settur pubbliku u dak privat. Għalhekk se jkunu qed isiru konsultazzjonijiet wiesa' mal-partijiet interessati li l-kol flimkien se jwasslu biex tiġi mfassla strateġija b'saħħitha u realistika.